Mela, tuni ċans insellem il-telespettaturi u nilqahom għal-edizzjoni oħra tal-programm Tirum. Nirringrazzja lil-Melchior, żgur mhux qed idoqqa għalija di. Grazzi ħafna lid-direttur li il-biraħ kien qudiemi u tajt kemm iċċajtajna, però llum qiegħed fil-control room, jiġifieri jikkontrolla kollox hu, jekk irid iġibli t-tikmix, jekk irid iġibli il-najdres, għax għalli isni bil-najdres illum jew xogħol. Fidejh illum. Jiena nirringrazzjakom ħafna tal-li qegħdin għal darb'oħra segwu dan il-programm, nirringrazzja l-crew kollu, kif għattilkom taħt id-direzzjoni ta' Manuel Karwana, għandna l-Gejl, għandna Noel, Melchior, Alex, min hemm iżjed isfel. Le, dak Manuel aħna ngħidulu. Joanne u fit-transmission Alex semmejtu, Soundman Melchior semmejtu, dawn huma n-nies kollha illi jagħmlu possibbli illi nasal fid-djarkom. Kieku mhumiex huma jien minix qiegħda hawnhekk. Mela, nistgħu nisimgħu silta minn dijek ħanibdew naqra l-programm. Thank you, Melchior. Ciao, razza qalbi. Għax bdejna ftit tard illum u ma nistgħux nitilfu ħin minn mal-kollega tagħna Mateus Grasso. Saw nibdew bis-serjetà. Le, bdejna bis-serjetà u ma tgħidx l-islott is-serju. Dejjem bid bis-sima Mateus. Minn hawn ftit ieħor ukoll ser ikonna il-kompetizzjoni tal-mument, daw kollha li pparteċipaw flimkien mal-kap tad-Dipartiment ta' Riklami Eltin Abela, li kien ħeġukom tibqgħu issegwuna, però Mateus. Ma dan is-suġġett qabbad li naqra taħlewa ta' qalb. Ġej is-sajf? Sewwa. Kif se nagħmlu biex dan is-sajf ingawduh u persun ta' ġisimna kun tajjeb? Ħansaqsik. Issa, li jiena tniżilniex fil-kategorija ta' dan. Imma lilek ħansaqsik, għalfejn qabdek naqra ħlewa ta' qalb. Għax jiena ġieli għamilt dieti u nexxieli nagħmilhom. Imma ġieli nkun f'burdati li ngħid jiena m'għandix aptit. Mela trix nibdew mill-ewwel pass. Daqshekk ibqajdilha dieta. Tgħidli mix-xort anti ISM ieħor? Il-fatt li inti ħadti ISM ieħor diġà ħadd tkun għamilt pjaċir kbir lilek innifsek. Għaliex? Il-kelma diet ejja ngħiduha bl-Ingliż. L-ewwel tliet itri huma DIE, daj. Issa tgħidli muru bsura għalik kemm inti bravu u intelligenti. Però fejn irid nasal. Sibta jien. Qatt ma ħsibtax tinkwieta. Fejn irid nasal huwa dan. Illi ħafna nies il-mentalità Louise tkun irrid inneħħi 5 kilos. Irrid nitlef dak ix-xaħam. Irrid niċċaħħad mill kif jibdew jitkellmu u moħħna qisu tifel illi jassorbi, diġà qed jagħmlu aktar ħsara milli ġid. Għax l-ebda moħħ ma jixtieq li dak li għandu jitilfu. Sabu Louise li dawk l-aktar nies illi jagħmlu trasformazzjoni f'ġisimhom u f'saħħithom huma dawk in-nies illi bil-bidla li qed jagħmlu qegħdin jakkwistaw xi ħaġa oltre. Mela pereżempju, jiena nista' ngħid nixtieq inneħħi 5 kilos minn żaqqi. Jew nista' ngħid nixtieq żaq ċatta u ffurmata. Nista' ngħid ħanneħħi dil-lanġasa li donna għandi madwar il-ħibs. Diġej għamil fatt li bl-Ingliż jgħidula pear shape. Qisni lanġasa ma rridx nibqa' hekk. Il-fatt li inti anke qed tajjar lilek innifsek, il-fatt li lilek innifsek qed taċċetta. Iktar milli tammetti qed waħħal timbru. Da qisu ma tgħid pereżempju Louise interessanti wkoll. Isibu min jgħid pereżempju jiena ilni għal-mod tal-kelma 10 tiem ma mpejjeb. Inti taf jew ma tafx qed tagħti timbru lilek innifsek illi inti persuna li tpejjeb. Mela one fine day, probabbilment dalwaqt ħaterġa' tmur għal fatt li terġa' tibda tpejjeb. Kieku min-naħa l-oħra tgħid jiena persuna li kont impejjeb, issa jiena persuna li ma mpejjibx, infaqqa timbru jiena ma mpejjibx. Eliminajt it-tipib. Normalment, moħħok, inti tajt isek identità ġdida lilek innifsek. U minn dakinhar lem hija ħafna iktar faċli biex inti tibqa' ma tpejjibx. Imma, ħanerġa' mura l-ewwel pass. Jekk aħna qogħdu ngħidu nitlef, niċċaħħad, inneħħi, moħħok diġà mhux ħajajnek biex tasal.
U dak relatat ma' suġġett li qed tistaqsini inti, Luis. Għaw min jgħidlek imma jiena issa li ħajkolli daw il-barbecues, it-tiġijiet u l-events. Ma mmurhomx, again, negattiva, ma mmurx, ma noħroġx, ħalli jiena. Ma nieħu xejn? Ma nieħu xejn, ħalli jiena ma nitqawwix, jew inkella la jiena bdejt inġib ġisem aħjar, ma nitlifx kollox. Ir-realtà hija l-bot minn hekk. Isibu ċar, Luis, illi dawk in-nies l-aktar illi jġibu riżultati tajbin u ma dawk in-nies illi li għandhom jagħmluh għat-tul ta' żmien. Mela. U min forsi qed jarana u jgħid ismajna nixtieq illi jkolli body sabiħ biex inkun dejn il-baħar meta mmur tiġijiet u nilbes dik il-libsa jew dik is-sut. Jiena ħanajdlu hekk. Ħanajdlu inti li forsi sissa qed taħseb illi aħjar ma toħroġ mid-dar biex ma titqawwix. Timmaġinak dik tagħmilha tul ta' żmien? Timmaġinak tissakkar ġewwa? Le, ma tarax, ħafna minn nies nimmaġina li jgħiduli. Mela minn issa ara ma jfettillekx tikkunsidra. Laqas għal ġimgħatej tikkunsidrajiex għaliex. Għax iktar mal-moħħok ħaġġelu inti isofri, iktar minn tiħad ċaħdu, aktar ħajjilab kontrik. Immaġina pereżempju. Tajjeb wis, immaġina jiena Luis, pereżempju, illi inti l-mami tiegħi. U tgħidli Matt, no le, mhux fleta, Anzi, għatlek hemm qegħdin. Għax rajtik qed temozzjona ruħek. Le, xejn. Apparti ċej. U immaġina tgħidli pereżempju, jew niġi ngħidlek jiena, isma' mami pereżempju xtri l-PlayStation, u tgħidli le Mattejus, le. Jiena isma' dik il-PlayStation, owejja mami, owejja. Kieku tgħidli Mattejus, irsissi. Ġib marki li naf li inti kapaċi ġibhom fl-eżamijiet u nixtrilek il-PlayStation. Inti jirbattili ma' rigal. Moħna, avolja maħniex tfal, jaħdem l-istess. Għandek skop, ġifiri. Għandek skop. Naddim il-eżami ħalli koll il-PlayStation. The best, mela jena mus naqgħod nibqa' nifittak number one. Mela moħħok anka hu jekk inti tgħidlu le daqshekk ħelu min issa l-qudiem, ħajbqa' jgħidlek uwejja u ħelu uwejja. Jekk inti tgħidlu eżempju nhar il-ħadd għandi tiġ u dakinhar ħanħalli lil nifsi nieħu l-ħelu, mela hu jaf illi alright, għalissa jħalli kalkwit, matul il-ġimgħa ħajkun miegħek ħajsuq l-istess triq tiegħek biex jgħinek biex inti takkwista dak il-ġisem li tixtieq, mela matul il-ġimgħa ħatirsissi ħatażel ikellu mhux ieħor u jaf illi pereżempju l-ħadd it-tieġ għandu dak il-ħelu. Jew ħriġt il-barbecue u ħadd dawk it-tnejn birra. U din it-tip ta' sistema illi inti tajt pereżempju matul il-ġimgħa. Se twaqqaf depression għax naħseb waħda. Prosit. Number 2 ejja ngħidu anke ma twaqqafx depression ma tqabbiżilek, ħafna nies jgħidulek. Tant għamilt ħanuża l-kelma tiegħek dieta estrema illi mbagħad anke affarijiet ta' junk food illi laqqas qatt ma kont noħodhom biex nirrebella qbad noħodhom xbejn. Tant qisni ħassejt niċċaħħad minn kollox li mort all out. Imma nistana minnek mistoqsija. Meta tkun żgħir u tagħmel id-dieta u tikkontrolla l-ikel u toħroġ u forsi tieħu fiex tkun birra jew żewġ tazzi. Faċli forsi tniżel il-fett illi jkollok u tinżel. Imma meta tkun ħalli nagħti eżempju bija daqsxejn kbira fl-età u tkun għaddejja minn ċertu affarijiet fil-ħajja fadlinna minuta ma xtaqtax ħafna ikunu tal-età tiegħi li qegħdin iseguna. Tħossha diffiċli li inti tista' tgħid jien mhux se ninżel, nista' mhux nagħmel sagrifiċċji. Bum. U dak huwa l-iżbal faqqajt timbru. Jiena ma nistax ninżel. Jekk jiena ngħidlek hawn ġew Luis hawnhekk tidher fantażma. Jew jiena nossessjona ruħi li hawn ġew il-fantażma, ħanibda tinħoss il-Bart. Forsi ġej mill-air condition, imma jiena waħħal fil-fantażma. Jew nibda nara Del, mbagħad niduna li kienet Gejl. X'qed nipprova ngħidlek? Illi jekk inti moħħok ħadd tgħidlu uj, dan huwa stat ta' fatt, hekk ħajġrilek. Immaġina issa ngħidlek Louise sib li xi ħaġa illi hija blu hawn ġew. Bla ma trid moħħok jibda jfittex ara, hemm dik qatt m'għandu tajta, hemm dik qatt m'għandu tajta. Għax qed ngħidlek sib li xi ħaġa li hija blu. Il-moħħ meta ħadd tieħ direzzjoni ħajobdik. Jekk inti ħatajdlu jiena kbira, jiena għaddejt mill-menopawża, jiena ma nistax nonqos, ħajjemnek. Fil-verità hawn nisa illi għandhom anke 70 li għandhom figura vera polita. Iva, imma minu mbagħad, ġax hawn min ikollu 6 tfal u jibqa' żaqqu ma' daru, ma naħseb da suġġett għandna inkompluh. Ġas biex insaraħ moħħ in-nies, mhux il-menopawża hija l-problema però. Le, ok. Inkomplu l-ġimgħa d-dieħla da suġġett. Grazzi ħafna Matejus tal-li kont magħna mela kif għattilkom.